Għaddew 22 jum minn bdiet l-iskema msejħa Stabilta. Skema li suppost kellha lan li ġib stabilta fid-daw tal-kriżi tal-għoli tal-ħajja. L-iktar ma jmur aktar qed tkun ta' pis fuq il-familji Maltin u Għawċin. Skema li l-Gvern Laburista kien konvint li settejn lin-nies. Iżdissa, il-Ministru tal-Ekonomija qed jgħid li huwa prematur biex tistabbilixxi jekk il-prezz ta' xirja bażika naqas jew le. Sar xi forma ta' studju biex tkunu tafu matul dan ix-xahar jekk xirja bażika ta' familja naqsitx. Fil-fatt tirreferi għall-istabilità, għall-mekkaniżmu stabilità. Fil-fatt il-mekkaniżmu stabilità għadu laqqas bix-xahar, jiġifieri hemmhekk għadek prematur biex tkun tista' tevalezza dik. Din kienet it-tweġiba tal-Ministru Silvio Xkembri meta mistoqsija jekk sar xi studju biex jassiguraw lil familji f'pajjiżna u x'qed isibuha aktar faċli biex jgħaddu minn jum għal ieħor. Meta tikkunsidra li ilhom jesperjenzaw sitwazzjoni li minħabba fija ma jafux kif se jaslu sal-aħħar tax-xahar. Apparti minn hekk, il-Gvern qed jibqa' jinjora proposti fosthom il-Partit Nazzjonalista biex tiġi indirizzata l-inflazzjoni u żieda fil-prezzijiet. Tant illi kemm l-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering u anke l-Kamra ta' Negozji Żgħar u Medji qed jappellaw lill-Gvern biex minnu fih naqqas il-VAT. Iżda, skont Silvio Xkembri, din mhix kwistjoni ta' tnaqqis. Mhux kwistjoni ta' tnaqqas ma tnaqqas u ma tnaqqas, hija kwistjoni li inti jkollok politika li dak li jkun imexxija. Fost il-pajjiżi li preżentament għandhom rata inqas ta' VAT għall-istabbilimenti tal-catering hemm il-Ġermanja, l-Belġju, l-Awstrija, il-Finlandja, l-Iżvezja u l-Olanda. Barra minn hekk fis-settur tat-turiżmu Malta għandha l-ogħla rata ta' VAT dik ta' 18% b'kuntrast tal-Kroazja, Franza u Ċipru li għandhom rata ta' VAT ta' 5%, 6% u 9% rispettivament.